Botta u risposta bejn mażul ta' Simon Busuttil u l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco. Dan f'żewġ artikli f'The Malta Independent li komplew jesponu l-qasma li teżisti fih dan il-Partit Nazzjonalista. Simon Merċieqa, opinjonista mfittex mill-medja tal-Partit Nazzjonalista u wieħed mill-awturi tar-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista, kiteb f'The Malta Independent biex ġab fix-xejn dikjarazzjonijiet li għamel De Marco fl-aħħar jiem, partikolarment brabta mal-influenza li De Marco għandu fit-Times of Malta u l-linja editorjali tagħha. Saħansitra jimplika li De Marco seta' jrid li l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi jitlef l-elezzjoni u jinnota kif wara t-telfa elettorali De Marco ingħata talking point fl-istess gazzetta. Jgħid li wara l-allegazzjonijiet dwar Adrian Hillman fit-Times of Malta, il-pożizzjoni tal-editur tal-gazzetta m'għadix tenibbli. Iżda ta' nota iktar minn hekk huwa dak li kiteb fuq De Marco. M'għandux għażla oħra ħlief li jirriżenja minn Viċi Kap, kiteb Merċieqa. Lil Merċieqa wieġbu De Marco u akkużah b'conspiracy theory. Filwaqt li kiteb biex jiġġustifika l-pożizzjoni tiegħu u dik editorjali tat Times of Malta, De Marco qal li kuljum qed jistaqsi għaliex qiegħed fil-politika. Qal li jiddeċiedi li jibqa' minħabba n-nies ordinarji u mhux dawk li jgħixu f'xi torri tal-avorju. Dawn il-kitbiet jikkonfermaw dak li ilu jkun żvelat minn One News. L-atmosfera fid-dar ċentrali xejn mi faċli u kemm ilu li ħarriedni fidejh il-Viċi Beppe Fenekadami l-inkwiet kompla jiżdied. Palma komplew jiżdiedu l-battuti kontinwi fil-konfront ta' De Marco. B'ħafna jinnutaw kif meta One News żvela li se joħroġ l-ewwel minn sensiela ta' skandli li jinvolvu l-Viċi Kapijiet, Defni Caruana Galizja kienet pronta tikteb li se jkun fuq Mario De Marco.